I've been waiting all night for you to tell me what you want. Tell me that you need me. I've been waiting all night for you to tell me what. Fuq il-fusos tal-Furjana għaddejja is-seba' edizzjoni tal-kunċert Isle of MTV li għal sen oħra attira eluf ta' nies, il-maġġoranza tagħhom żgħażagħ biex jisegwu mużika live minn artisti magħrufa. L-artisti internazzjonali ta' din is-sena huma Jessie J, Rita Ora, il-grupp Radimental u DJ Afrojack. Dan apparti l-parteċipazzjoni tal-kantanti lokali Gianluca Bezzina u Cristina Cazzolani. Kmien illum wara nofsinhar dan l-istazzjon kellu l-opportunità jitkellem ma' żewġ membri mill-grupp Radimental u anke jattendi għal konferenza tal-aħbarijiet ta' Jessie J. Dawn l-artisti barranin flimkien ma' żewġ parteċipanti l-oħra kollha waslu Malta tul il-ġurnata. Fil-waqt li tkellmu dwar iż-sbuħija ta' Malta, il-ftit li setgħu jaraw minħabba l-ħin qasir tagħhom f'pajjiżna, tkellmu wkoll dwar il-karriri tagħhom. Il-grupp Radimental qal li fil-waqt li huma jidhru li huma stabbiliti, jaraw li għad hemm triq twila li jridu jgħaddu minnha sabiex jsiru famużi. Min-naħa tagħha ftit sigħat biss qabel l-ispettaklu li kellha tagħti fuq il-fosos, Jessie J tkellmet dwar il-kanzunetti tagħha li jirriflettu ħajjitha. I kind of just live my life. I've always found singing songs that I've lived makes more sense to me, you know, which is why I try and make my life as exciting as I can. Matul din il-konferenza tal-aħbarijiet spikka il-karattru ċajtir u umli tal-kantanta ta' 25 sena. Kif jidher anke meta ġiet mistoqsija dwar xi drilla minn Malta fejn sabet ukoll il-paparazzi. I mean, I've got to see the sea and those houses and some paparazzi, which is always great, from my room. Sorpriża, Jessie J semmatilna wkoll parti minn single li għad trid tiġi mnedija. You're stuck in the playground and I'm a grown woman now. Considering you hate me, you're stalking like you made me. So why you acting like you're tough? Rebecca Borch għal Net News mill-Furjana.